it-temp illum huwa pjuttost imsaħħab u bil-possibilità tax-xita għall-ewwel. L-ogħla temperatura llum tkun ta' 10 gradi Celsius fil-waqt li lanqas tkun ta' 5 gradi. Ir-riħ qawwi mit-tramuntana. Il-baħar qawwi b'imbagħad baxx mill-majstral li jsir baxx mixlokk u b'temperatura ta' 17 il-grad. L-indiċi UV qed jimmarka 3 fil-waqt li l-umidità tinsab fil-livell ta' 47%. Dak kien it-tbassir ta' temp miġjub lilkom mill-Uffiċċju Meteoroloġiku fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Kumbaya, my lord, kumbaya. Oh, no, joy. Għalek ġaj ġibni l-ura l-ħom? Ma rajtomx. Rajtu, għalek qed ngħidlek kienu qed jagħmlu xi ħaġa ħażina b'daqshekk. Dak li hu ħażin ma tistax tgħidlu tajjeb, imma dak li hu tajjeb ma tistax tgħidlu ħażin. Fl-aħħar ittra li rċivit Sera. Dik li battilkom tard? Diki, Sera sabet ċavetta. Pero fl-ittra ma kienx hemm miktub ta' xi xini jew x'tista' tiftab ċavetta. Int għandek xi idea? Dik iċ-ċavetta hija ta' safe deposit box. Immissa ċavetta mhix għandi. Suppost qiegħda tant il-Morris. Għax jien għatlu li jista' joħodha. Għagġilt, ma mistax laqta minn idejk ċafetta bħal dik. Imma jien fejn b'sart. I need your help. Għandi bżon lajnuna tiegħek. Xi trid? Irridek tgħinni nidħol fil-but ta' Sur Kuti. Għafet titħab. Fl-imma bud, taġrek jew ġil-qadsit? Na, nitwaqet fejn terfaħħu. Xatli? Għatlek itwaqet fejn għamilhom lok. Fil-jihda gwardarobba. Hemmek għandi ritratti? Ma. Ma, grazzi. Stajta f'żajtna li ġejja l-ura. Rrid intikom sorpriża. Bakaw, bakaw! Sur Kuti, ħanajdlek kelma. Maġġel Lessju, U sendawmek. għajdli malaj, ħu paċenzja. Mela dik m'intix lesta? Ja, otiroti. Ħallihom, għax irid nilħaq il-vapur. Ha. Moħħa biex tiċċassa kif tridak lesti. Ġara, Ara ma semmix ismi. iva ġara. Għafżal lil-Moris li Sur Kuti qabbat il-Mrs. Fakija biex tissolveljaħ. Edi nassa tiegħu għafżaħ. Matli xej ġdid, ġajaf. Veru. Għaltlek fejn tmur. Meta toħroġ in-nanna, tmur tiltaqa' ma' xi ħadd? Naħseb, ma nafx. Staqsejta darba ilu ħafna u qalt li biex ma nerġax. Ilu ħafna kemm? Issa ma nafx eżatt, milu snin. Siktar tqobbodni kurżità. Betni qalbi, hija għandha l-affarijiet tagħha u jien għandi l-affarijiet tiegħi. Hi tħalli lili fil-kwiet u jien nħalli lilha.
all right? Insomma, ma tantx. Mela x'ġara? Ġiet lura ħili blaħsib. Imma inti mhux hekk rid li tiġi lura. Ejja, ma seta tafżatni, mhux sibta ma' wiċċi, seta ġiet u ma sabitniex id-dar. Kont inkun hawn miegħek. Issa ma ġarax hekk. Ġiet u sabitek. Essejja ħammurru. Għalija. Nidħol? Hu paċenzja, insi għallum. Għaliex? Għax għandi x'nagħmel. Jaqgħu n-nanna dawn. Fil-kasmu nistenna wara l-kantuniera biex inti tlaq niġi. La, n-nanna telqet imma u jien. X'kontu pjanati li tagħmlu? Konna se noqogħdu nisflew. Nistgħu please? Taskur li tista' jidħol. Vera, imma għana nħobbu l-mużika għolja Mata. Issa daq tiġi l-oħra. Anki jien nħobb il-mużika għolja. Idħol ejja. Thank you, Ma. ċekkja waħda l-biba. Toġbok? Din isbaħ? Mux xorta. Lessju se tibqa. Fejn mar illum? Min? Sieħbek. Morris? Qed tissaqsini fuq Morris? Ħadzibu ma rajtux waqt li kell. Naċċertak li mhux se jmut bil-ġuħ. Xorta ma tlix fejn mar. Baqa' fil-kamra tiegħu għax għandu ġieħ ta' ras. Nsejt il-handbag. Julia! Tiġrix! Giulio, mela hi. Sibtu, immorru. Tija żewġ dawriet għax inkella tinqalalek. Stessi bliżjed. Trid iktar ċek. Eħe. Ħannara, ma nafx kemm ħansiblek iżjed ta'. Lil Morris rajtu ħireġ il-lejla? Morris tal-guest room, Iva. Le, ta' maħarriċ. ċerta? Għajtu xħireċ jien. Tin il-master key. Ġara ċaħaret u l-ketkuti. Il-master key.
Mela veru. Qiegħed. Kont qed nimmaġina. Tal-lira, always worth it. Noseptol ġel, għal-uġeħ tal-miskuli, ġogi u aktar. Noseptol jifisser serħam il-uġeħ. Stufanijiet tal-aqwa kwalità, stili u isin varjati li jinħadmu f'materjal differenti bħal ġilda, microfiber u f'kuluri varjati. Ħafna mis-stufani huma attrezzati b'recliner manwali jew nkella electric għal kumdita tagħkom. Għażla kbira ta' sofa beds heavy duty ta' kull għamla u materjal. Pultruni motorizzati b'żewġ muturi bil-power lift biex tgħin persuna tqum bil-wieqfa. Ejja għand Fair Deal Furniture għal delivery immedjata fuq ħafna modelli għax għand Fair Deal Furniture issib kollox in stock. Ċent Ingliż u pjama su preċiż. Ma nafx kif jivvintom, m'intix se tlaħħaq miegħu. Dan uniku kemm xejn makab, attenta x'jibbawnjan anke l-Moris. Anke l-Moris. Jivvintom, m'intix se tlaħħaq miegħu. Dan uniku kemm xejn makab, attenta anke l-Moris. Anke l-Moris. Bonġu Moritz. Bonġu Morris. Kifet tħossok dal-għodu aħjar? Yeah. Ġej għal-breakfast? Ġej. Lejla nisfnu? Namlu l-hippie shake, tajjeb? Dal-għodu ġej taran il-neputija. Jimbużnanna ta' Isa ħej, congratulations, prosit. Min jaf il-neputija ta' miex hippie shake? Mela rġajt il-xuxtajt. Pardon me? Il-biraħ konna l-kwit minn ajrek. Oh, you missed me that much? That's nice. Kemilek ma tiħu xawer, għajdli ħaġa. Lessju! Għandana raġun. Afżar siħbek, li jek jarġa jbusni dal-boħra, najt il-katkuti. Meta bisek? 5 minuti ilu,
Ma nafx xolom dalli biex ġibu slili. Afżaħ, li miħaj memx konfidenzi. Morris! Now what? Is-sur Ketkuti ordna xi pastini minn għawdex u għadhom kemm ġew bid-delivery. Għandkom baskek kull wieħed. Ha! Unless you tajtulu. Għat le għadni qed indur. Ġib, is-santijulu jien. Famuż. Ġejt għal-passini? Il-bira fil-axija, is-sur Ketkuti ġijaw, ifittxef fil-kamra. Mela sewa ħsibt, kirrani. Mela ma baqax mistoħbi. Never mind. Isma' Morris, jew ħbieb jew maħniex. Ħbieb. Mela trid tafda miegħi u tgħidli kollox. X'ġara għawdex għajdli. Għawdex was end of story. But let me tell you my story from the beginning. I'm going back. Samata kelli. 29. Oswald kellu 15. U Julia kella 19. Julia minni? Issa jew se tħallina ngħidlek l-istorja, jew se toqgħod tinterrompini. You'll have to be patient. Skużani. Jien kont arus il-ġon. U darba ġilidna. Insomma mhux darba ġilidna. Imma dik kienet ġlida kbira. U domna xi 4 xhur ma nitkellmux. In the meantime, bdejt nagħmel hop on, hop off ma' Julia. U l-bira kien nexilek terġa' tara? Mil-bot. Iratek? Jien ma rridtix tarani fil-verità. Għada l-istess. Issa das kemm għadna l-istess jien. Iddendlila kollox. Ma kellix ċans noqgħod nifliha daqshekk. Issa x'beħsibek tagħmel? Issa daqshekk. Rajta, tajt xewti. No more dangerous play. Ħabad tajjeb mela. M'għandix għalfejn ngħidlek biex toqgħod attent minn Mrs. Kakija. Mrs. Kakija biex tidħol. Is-sur Ketkuti qabbada biex tagħmillek lassa u jekk ikeċċik m'għandekx fejn tmur. Don't worry, mate. I'll send it from. Jien hawn irridek għax trajtek ta' veru. Issa, no more Ketkuti. U no more Julia. Il-lejla u għattellani, li sa namlu l-ħibi ġej. Inti taf? Hello. Jolanda Lorna. Joland, ek mux importanti ċempilli ħiniħor, għax sejra xol. Iva naf, kem najdlek biex illum it-tifla ma tibatix għandi, għax mus se jkun ibtar. Ma ftemniex li se toħodha miegħek meta tmur il-kor. Mux il-kor sejra. Ivan għala xi ħaġa. Jolanda! Sibħin u għajan nitkelmu. Jolanda, li ma nħanna wara ċavetta? Ħanqtaħu paċenzja. Niġi għada. Tajjeb? Tajjeb, ċaw. X'ġara Lorna? Hu satajn lif u għajja ħuħsib it-tifla. Oħti ma tistax iżomma wara l-iskola llum u jien ma rridx nħallija waħda d-dar. Allura ma tistax tajt il-Tyler biex ifalli l-lecture u jħuħsibha hu. Lil-Tyler għajdlu intek trid. Andrew hi ħanħallik qassar il-ħin u għandi ħafna x'nagħmel. U jien m'għandix. Ciao. X'ġara? Mela xi ċempillek missierek biex ikellmek bil-forsi tkun ġara xi ħaġa? X'ġara pa, għajdli. Inti se tieħu ħsieb il-loħtok wara l-iskola llum? Mela mhux sejra anti tiegħi Jolanda bħas-soltu.
Ma nafx inqala, ma tistax iżomma. Jien għandi żewġ lectures wara nofsinhar. Wieħed biss. Wieħed mhux biżejjed. Pa. Nieħu sa tejlif. Nieħu ħsibha jien. Għax milli jidher xogħli mhux importanti. Ciao, pa. So you cannot give me any information at all. Very sorry, madam. Just obeying the rules. Okay. Thank you. You're welcome. Titlobni informazzjoni li jien m'għandix. La naf in-numru tal-karta tal-identità tiegħu u laqas in-numru tan-National Insurance. Jiġifieri miskina di bil-Malti laqas kieku riedet ma seta' tgħinni. U xi tlab ta' eżatt? Rrid inkun naf jekk il-pensjoni ta' Morris tmux dritt il-bank inkella jibbatu ilux b'ċekk bil-posta qed forsi tin indirizz. L-iktar jekk qed idur l-Ewropa, kif trid issibu? Possibbli. Abatu tela hekk. Wara dak kollu li għamilna miegħu. Kara, nanna. Ija tara kem taf. Iffissat fuq il-ħjata issa. Ħallija ħat titgħallem. Għadek ta' meċi pont int kabilek hawn. Lex pont ħjada daqshekk. Imma ssib fiex teda. U mela, u s-siżet u iżjed għax qed nitgħallem nisfel. Int? Mela, ma tafx kemm tallimt. U minn meta sar jinteressak is-sfin? Min tuġi mana Morris? Ġib it-tazza, nagħmilek naqra oħra. Morris, idħol. Morris? Denna putija? Hi. Iva, u dawk it-tfal tagħha. Ġibtila souvenir tal-Ingilterra. Aħna ġablek bot. Bot? Mani bot. Idħol ħatu tazza kini. No, I don't want to intrude. U idħol. If you insist. Owen, ammok. Ġej. Aw, ma. Tista' tifraħ naqra bija ta'? Tista' tagħmel ta' birruħek li qed tifraħ li qed tisma' leħni, mhux qisek leħen il-waħx? Ġejja bil-kummenti xi trid. Xi rrid? ċempil biex nisma' leħnek. Ma, ċempilt li għax trid xi ħaġa. Kieku ma ċempilx, tippretendi li biex nitkellmu biss inċempel jien. Tiblet? Mela, fejn tridu jkun? Mela ħalli m'għandewmekx, għada fil-għaxija rridkom tiġu d-dar. Kollha? Iva, Owen, kollha kemm intkom, inti, Jeremy u anki Sera, il-familja kollha. Għandna bżonn nitkellmu fuq l-aħħar żviluppi. Żviluppi li probabbilment li ma jinteressawni assolutament xejn. Owen, aħna familja naqbżu għal xulxin. Din id-darba forsi ma jinteressakx, imma darbohra l-istorja taf tkun differenti. U xorta sibna hemm għalik. Narak għada, okej? Ciao. Ciao. Selli talik. Laħqet għatet għax konna l-selli għalija. Mux veru, lanqas bis-saqsitni kif int. Għada tridna morru għanda. Jien ma nistax niġi. Għalix? Għada joħroġ Steve Smith, Owen. Għarax xin niġu, mux xorta. Hu paċenzja. Lilek ma joġbokx. Imma jina jkolli 700 sena biex nara ġara. Jien noqotaw, u int murant ommok kem trid. Insomma, forsi aħjarek, għax ikolli skuża biex nfittex nitlaq. La jent ħatkun hawn.
Ma nafx kif jilħu ċertu nies. Inta l-bikjet tajt. Willoughby. Dik laħqet spettur għax il-kummissarju li kena dak iż-żmien kien ħabib Tomma. Min fejn smajta din? Qatt ma smartom jitkellmu fuqha fil-kuriduri. Min għandek qed nismaħ l-ewwel darba? Fidil. Vera. Dik, la seta tilħaq biżmien u lanqas bil-kapaċità. Il-kummissarju li tikun għaliha. Aħseb ftit, kemm il-nawn magħha fl-istess uffiċċju. Solvit xi każ? Le. Altru li le. Dejjem fittex lil xi persuna u qatt ma ssib il-ħadd. Vera. Issa fissat fuq Dan Morris. La lanqas bissu kriminali. Telqet kull każ ieħor u l-ġurnata kollha għaddejja fuqu. Intħallija. Mhux hekk u xogħla nagħmlu aħna. Inti qaw tittelħaq spettur? Għalhekk qed teqred? Għaliex? Inti trid tibqa' għomrok kollu kun tistabbli? Issa nkellem il-min għandi nkellem u jekk ma jtunix promotion il-ħama kollha naqlalhom. Isa, Grazzi. Liza, kont qed naħseb min jaf kieku nagħmel write-up fuq il-Valletta Classic Car Show din is-sena. Għaliex? X'tinteressat lilek? Missieri ser jieħu sem. Iva. Xtara karozza u tajx kemm ilu jdur magħha, anke lil-lom Minesa. X'tib ta' karozza xtara? Morris Minor. Int bis-serjetà? Iva. Għaliex? Dan isem Morris tilha rasi. L-ewwel Jeffrey, u mbagħad Nanti, issa int. Minix nifhem ta' nagħmilha write-up jew le. Wasal biex taqla il-kamra tal-banju, tibdel il-madum tal-art, qed tfittex xi bennej, electrician jew bajjat, għandek problema fid-dranaġġ jew fil-bir, jew xi saqaf qed qattar, mela ċempel issa l-każa kompleta fuq 21414933 għal serħan tal-moħħ u xogħol fil-ħin. Nosebtol ġel għal-uġeħ tal-miskuli, ġogi u aktar. Nosebtol jfisser serħan mill-uġeħ. Tal-lira, always worth it. Problema ta' pis jew xi ħamżejjed? Soluzzjoni waħda. Lipolex, ipprovdut minn Dermatec. Lipolex huwa trattament innovattiv u approvat biex iqatta' xi ħamżejjed li ma jmurx bid-dieta. Għal aktar informazzjoni ċemplinna fuq 7950 2000 jew żur il-paġna tagħna fuq Facebook. Da kien antik. Kienet tatuli ommi. U żgur li għaw kien. Meta lbistu l-aħħar? Il-bieraħ minn għalija, għax dak darba kultant nilbsu. Xieġifieri minn għalik? Għax minix ċerta. ċerkja u għalek x'mal-art. Ejni naqra ħan idbaxxa. Zommi għaj. Ara ma taqas fuqi. Prova tiġbidnix. X'inhi din il-ħaġa importanti li ma stajx tgħidli fuq il-mobile? Il-mama Lorna. Xiex? Xiġrala? Bdiet bil-majnas. Ed-batti. Ili ninnota. Qed tirrepeti, qed tinsa, u l-bieraħ spiċċat waqgħet u tgħid kemm inkwetatni. Allura lili, ħadd ma jgħidli xejn. Mhux għalhekk ċempiltlek biex tiġi. Il-bieraħ stess imissek ċempiltli, mela ħalli ġurnata oħra tgħaddi. Għalfej, kont titlaq mix-xogħol biex tiġi terfaħħa? Le. Imma bħal ma ħsibt jien. Kont iżommni xi 20 minuta fuq il-mobile u toqgħod tistaqsini ħafna affarijiet. U floktejn iktar kont fixkilni u hekk qbad u ħassiba jien. Jaqgħu. Wedditek xi ħaġa? Bħal xiex. Ma nafx. Kien naf. Dal-interess kollu? Ma tistħix tgħidli dan id-diskors. Jien mhux minn dejjem inħossiba lil mama.
Dejjem li sabet għax int. Jien għandi familja x'noħsib u int m'għandek lil ħadd. Skuża konvenjenti, mhux hekk? Ara Jolant, issa naf li ommi weġġat. Rid tgħidli xi ħaġa oħra ħalli fir-każ nifqu hawn? Iva baqa. Erġa' poġġi fejn kont. Il-mama ma dix ta' waħda. U nħoss li għana naraw kif nagħmlu u ndaħlu ġo xi ħom. Jien kont immur kuljum. Imma ma nistax nagħmel ġranet magħha għax nispiċċaw nifgaw lil xulxin. Int fuq ommi qed titkellem. Qatt ma konna naqblu. Imma iktar ma tikber, iktar qed tigrava. Lorna qed ngħidlek miskinu min irid jieħu ħsieba. Itaf li int trid tixħet ġahom. Le għadni ma tila xejn. Qabel ngħidilha rrid il-kunsens tiegħek. U ridek tkun hemm meta ngħidilha. Ta' żgur biex tlajjat u tajjira naqlaw it-telli aħna. Iva, ipprepara ruħek għax min jaf x'inhu ġej. Bħal bijej konna nagħmlula. Bħal bijej? Ma tiftakrux dijej tim. Kienu jillopjaw l-bijej biex jitellaw fuq l-ajruplan. Mela bl-ajruplan ħanieħdu għal-ħom. Jolant, kontet nitċajta. Mela sibsija u morru nkellmuha flimkien. Nicole, inti l-lejla tista' tibqa' hawn xaxin. Saxħen flesti, se titbatta l-kamra u għandi bżonna l-filgħodu għax diħ il-resident ġdid. Overtime? U mela l-lasta? Mela noqgħod anki noħsilek jekk ġejt. Li kont minnek ma nindaħalx. Imma kif nista'? Mela ma tistax. Kif nagħmel? Għajdli. Lill-oħtok għamililha ċara li mhux se tkun kompliċi magħha. Mhux hi ħarġet bl-idea? Mela lill-ommok tgħidilha hi. Taħseb li mhux hekk xtaqt? Imma tifati li ħelu. Għat li sibħin u mmorru nkellmuha flimkien. U żgur biex ma tiġix kera. U toħodix bi kbira li twaħħal fik. X'ġifieri twaħħal fija? Tajt il-ommok li kienet idea tiegħek. Tikdeb, kieku tagħmellek naqla la rasa. Imma ommok tkun daħlet f'moħħa li kondint. U la teħelaw, ħattu xejn ma jikkonvinċija mod ieħor. Ix inkwiet. U tispiċċa taqtak mill-wirt. U xejn ma tħallilek. Inta lek qed tinkwieta? Għax taqtani mill-wirt? Trid li tħalli kollox lill-oħtok Jolanda? Ommi m'għandha xejn xi tħalli, dik qatt ma ġemmat solt. U meta mitmissieri iżjed u iżjed għax ġibdet kull penny li kellu l-bank biex daret id-dinja. Ġita lawn krus lem. Allura m'għandha xejn. Laqgħa xi naqra deb. Jiena qiegħda nissuspetta li ħadula xi ħadd. Min? Forsi missitu Nicole li jotnaddaf. Le, jiena mhux għal Nicole qiegħda ngħid. Mela l-min? Morri x'kienet jagħmel fil-kamra l-bieraħ. Ġija tgħid xi ħaġa li żgħira u daħaltu jieħu tazzakini. U ħadula. Mrs. Kakija. Qabel ma ġiju f'dil-home qatt ma naqsilna xejn. Ħadli ċurket. Qed itħaqlu. Ara, ħanċemp il-pulizija. Tagħmel sew. Każ Antonja tlijux. Ġejjin issa. Int fittix sew taħt l-affarijiet. Fittixt. U qabel ma mor iżdaħal fil-kamra ċurket kien għandek. Ek min għalija? Ma tistax tkun min għalik, trid tkun ċerta. Għalfejn tagħmilha dil-pressjoni kollha. Issa mhux ġejjin il-pulizija, ħallihom issa jgħidula huma. X'inkwit joħosra. Chris, sib il-Willoughby u morru Każ Antonja. Insteraq ċurket minn xi kamra ta' xi anzjana araw naqra x'inhu jiġri. Trid immorrejna u inspettur? Le, ħu paċenzjien ħanerfa u mur id-dar għax ħanlaqqa tfal. Forsi nsibu tarf ta' Uncle Morris. Mhux għax irrid nindaħal. U qasar idek toħodha kontra tiegħi, imma Willoughby qed balla fil-vojt. X'jiġifieri? U għax dan l-aħħar int moħħok fuq dan Morris u xejn iżjed? Tiġ tgħidilha ma tindaħalx. Turix li jgħidlek, imma l-paroli fil-vojt ta' Willoughby jista' jagħmilek ħafna ħsara. Jien nirrispettak, spettur. Ħafna nirrispettak. Jiena qatt ma tajt każ xajdu fuq in-nies u laqqas senati. Ara ġejja.
Jamie, I Chris. Każ Antonja? Iva. X'ġara? Għax insteraq xi ċurkett. U Becky, trid tieħu l-każ f'idejha. About time li tagħmel xi ħaġa. Good evening, Charlie. Mela waħdek il-lejla? Wahdi. U l-Mrs. fejna? Ħassita jiena u baqgħet fil-kamra. Mela ċaqqam taw. I'm going for a stroll. Would you like to join? Tittiġi miegħi? Sejjer tittanta x-xemx għaddejja? X-xemx? Jiena l-qamar qed nara. Isma' inti ġejja u le? Okay. Everybody thinks I'm a playboy, but I'm not. Lejlek mista nittantak żgur. Talira, always worth it. Nus-Septol ġell. Għal-uġeħ tal-miskuli, ġogi u aktar. Nus-Septol ifisser serħam il-uġeħ. Sufanijiet tal-aqwa kwalità, stili u isin varjati li jinħadmu f'materjal differenti bħal ġilda, microfiber u f'kuluri varjati. Ħafna mis-sufani huma attrezzati b'recliner manwali jew inkella electrical kumdita tagħkom. Għażla kbira ta' sofa beds heavy duty ta' kull għamla u materjal. Pultruni motorizzati b'żewġ muturi bil-power lift biex tgħin persuna tqum bil-wieqfa. Ejja għand Fair Deal Furniture għal delivery immedjata fuq ħafna modelli għax għand Fair Deal Furniture issib kollox in stock. Kaza kompleta laqwa għażla għal kmamar tal-banju, showers u madum. Kaza kompleta ta' Indina Road Attart. Zur is-sit tagħna fuq www.kazakompleta.net. Wara l-kwinti, palissa qed nipprepara r-regali. U jien qed inlest il-vouchers. Għax kull nar ta' sibtu nar ta' ħadd. Għandkom appuntament magħna fuq Net Television. Tinsewx. U x'inhu l-programm? Family Affair! Jien nistenna sad-disa, jekk ma tiġix sa dak il-ħin, inħallu għal darb'oħra. Imma dan sew? Owen, tibdix. Jekk inti ma tiddejjaqx, jien niddejjaq li tagħmilna hekk. Inqala każ bla ħsieb x'rid tażamen. Toħodna for granted sera hekk mis-sekat. Ma qaltilniex li mhux ġejja. Xi ħin trid tiġi żgur. Qaltilna biex nistennaw ftit. Intkom għamlu li tridu, imma jien mhux se nistenna u lanqas se nibqa' ninteressa ruħi iżjed. Għajdula li jien ma jinteressanix fejn mar Uncle Morris u li lili m'għandix għalfejn tibqa' tikkunsidrani għal laqgħat bħal dawn. Tara x'ma jidhirix hu. X'inti kteb Jeff? Xejn, inħażżes qiegħed. Mama sib li frame. Xi trid? Frame. Il-teacher għaltinna biex npoġġuha ġo frame. U inta u imlejta mhux ħażin. Sabiħa. Sabiħa ħafna. Frame, please. Issa għadha mmur nixtrilek wieħed. Okay. Minuta waħda. Da x'inhu? Hello. Nan, Lisa. Għajġi sabiħa. Inti ndunajt li naqaslek mit-ċurket? Iva mela, ġejn il-pulizija. Ġejjin għal xejn. ċemplilhom u għajdilhom biex ma jiġux. Għaliex? Serqu għuli ta' Ħadd ma seraqlek xejn. It-tifla qabdetu ħaditulek meta ġejna narawk u weħlitu ma l-imbarazz li kellha. X'għamlet?
Għamiltu x-rapport? Iva minuta. So, Charlie boy, did you enjoy it? Had gost? Għaddejjaċ. Narak fil-ħodu. Ma d-dejjaċ. Ma lax ħasab li san-ħodu naħmu. Tiġu miegħi? Fl-episodju li jmiss. Miskakija m'għandix limitu. Min kien hemm iżjed fil-kamra? Eni u Lessju. U semgħu? L-istorja ta' Ġulja mhux seddum sigriet. Sa minn meta kont tifla niftakrek toħroġ bil-moħbi u ma nistax tifhem għalfejn. U da xaħat naħsbu li huwa raġel. Għaliex ma trix laqqana miegħu. U jekk Becky ma sabitux fil-home, forsi ssibu San Anton. Rajtu l-Uncle Morris. Fej? San Anton, kont għaddej bit-tifel u rajtu għaddej metej il-papri. Kelli mom? Il-min? Il-papri. Assajt nemmen l-lajnejja. Intrajtu koll. Għattabla ħabel kontra Morris. You should be ashamed of yourself. He missed this thing. Mort waħħal fija laħat l-ek ċurken. Jidillek il-li sew, illi taqla ma la famu bħaldi fuq raġel bħali, wara l-pjaċir kollu li tajtek. Xe pjaċir dak? My secret combination makes a mystery for you. Use your...
Terġa' segwi dan il-programm fuq Net on Demand. Niftakar ir-rabat kienu għall-ewwel jisom ma ridux, xtaqgħu illum nifhem ta' xtaqgħu li jżommuni magħhom. Once li nidħol fil-ground ma nibża minn xejn. Barra l-ground jiena kien hemm ġlieda nipprova naħrabha. Il-gang jekk tilab ħażin u tiġri fis-sens xorta jibqgħu iċaħxpulek, hawnhekk in-nies jippretendu taqbad il-ballun tiskurja kull logħba jew tidribilja l kulħadd.